Fittra li bat illum lid-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-Partit Tony Abela, id-deputat Laburista Dr. Alfred Sant ħabbar żewġ deċiżjonijiet li ħa dwar il-kontribut tiegħu fix-xena politika lokali fi żmien li ġej. Dr. Sant qal li ħa deċiżjoni li fl-aħjar interess tal-Partit Laburista mhux se jippreżenta l-kandidatura tiegħu għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Minflok komplu Dr. Sant hija l-intenzjoni tiegħu illi jipproponi illi jkun kandidat mal-Partit Laburista fl-elezzjonijiet li jmiss għall-Parlament Ewropew tas-sena 2014. Fl-ittra lid-deputat mexxej Laburista l-affarijiet tal-partit, Dr. Sant qal li wassal għal dawn id-deċiżjonijiet wara konsultazzjoni sħiħa u biqbil mal-mexxej Laburista Joseph Muscat. Dr. Sant qal li fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin is-servizzi u l-ħin tiegħu ser jibqgħu f'kollox u bla riserva għad-dispożizzjoni tal-Partit Laburista. Alfred Sant kien mexxej Laburista bejn l-1992 u l-2008 u kien ukoll Prim Ministru ta' Malta bejn l-1996 u l-1998.